Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ikkonferma l-firda li għandu fost id-deputati tiegħu dwar l-għażla tal-President ta' Malta. Deputati nazzjonalisti huma urtati minħabba l-lob tal-Kap fuq l-għażla tal-President, tant li issa Grech kellu jżid mal-ismijiet li semma fil-bidu u jgħid li hemm oħrajn. Wara li fl-aħħar ġimgħat ġew żvelati l-ismijiet li Bernard Grech irid tal-President u li dwarhom membri fil-grupp parlamentari tiegħu qajmu ġlied sħiħ u ħassew li l-Kap ma tagħhom xans imqar jiddiskutu u qabad u resqilhom deċiżjoni lesta. Fil-fatt issa mat-Times Bernard Grech innifsu kien kostret jgħid li jista' jkun hemm ismijiet oħrajn. Jista' jkun ma jkunux dawk it-tlieta. Jista' jkun li jkunu anybody. Oriġinarjament Grech kien ressaq l-ismijiet tal-eks Ministru Nazzjonalista Dolores Cristina, Marika Mizzi li żewġu jaħdem fil-midja tal-Partit Nazzjonalista u l-Maġistrat Joe Mifsud. Dwar dan kollu d-deputati ta' Bernard Grech huma mifrudin. Hemm il-forzi konservattivi bl-appoġġ tal-establishment li huma kontenti li Grech intefa' tliet ismijiet li tnejn minnhom żgur huma meqjusin konservattivi fil-waqt li deputati oħrajn spiċċaw jiddieħqu bi Grech minħabba l-ismijiet li mbotta. Dwar dan kien anke kiteb l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon fejn saħaq li l-għażla tal-Kap tal-Istat Malti mixxi logħba kif irriduċija bil-mod tiegħu Bernard Grech. Kien qal li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jilgħab logħba perikoluża u dan mhux il-mod kif isiru l-affarijiet għax timmina l-Presidenza. Il-Perit Falzon kien innota wkoll il-qasma fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kif issa wkoll ikkonferma Bernard Grech mat-Times għax id-deputati tiegħu ordnawlu jġib ismijiet oħrajn.